L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta huwa kommess li sa 6 snin oħra jnaqqas l-emissjonijiet li jiġġenera b'65% meta mqabbel mal-2015. Justin Baldacchino, kap ta' Sostenibilità u l-Analytics fl-MIA, spjegat ma' TVM News li dan huwa parti minn proġett ambizzjuż li sal-2050 l-Ajruport inaqqas l-emissjonijiet taħt il-kontroll dirett tiegħu b'tal-inqas 90% l-hekk imsejjaħ Net Zero Carbon Plan. F'erba' snin li ġejjin aħna għandna pjan li ninvestu 23 miljun euro biex aħna dejjem nilħqu dan l-an biex nkunu nistgħu naqsu l-emissjonijiet tagħna b'65% sas-sena 2030. Fost dawn il-proġetti għandna l-ikbar proġett ta' sistema fotovoltaika fl-Ajruport fuq il-grounds tagħna. Spjegat li l-Ajruport se jkun qed jinvesti wkoll f'infrastruttura aktar effiċjenti u se jkun qed ibiddel id-dawl fit-terminal kif ukoll fuq il-mitjar. Se jkun qed jibdel ukoll is-sistema ta' ventilazzjoni u tal-arja kundizzjonata li fost oħrajn tikkontrolla t-temperatura fl-Ajruport. Il-proġett jinkludi wkoll l-installazzjoni ta' għadd kbir ta' pannelli fotovoltaiċi f'żoni differenti tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta bilan li jiġġenera enerġija aktar nadifa. Il-pjan jinkludi wkoll it-tibdil ta' pannelli fotovoltaiċi li ġew stallati fis-snin li għaddew. Permezz tal-5 sistema ta' pannelli fotovoltaiċi l-Ajruport se jkun qed jiġġenera aktar mid-doppju ta' enerġija nadifa li qed jiġġenera bħalissa. Waħda mill-akbar sfidi għall-Ajruport hija li jnaqqas l-emissjonijiet waqt li fl-istess ħin qed iżid minn sena l-oħra l-għadd ta' passiġġieri li jgħaddu mill-Ajruport. Madankollu Justin Baldacchino rrimarkat li minkejja li l-għadd ta' passiġġieri żdiedu bi kważi 70% meta imqabbel mal-2015, is-sena li għaddiet l-Ajruport irnexxielu jnaqqas l-emissjonijiet bi ftit inqas minn terz. Hija spjegat li l-Ajruport qed jaħdem biex is-sena ddieħla ikun carbon neutral, jiġifieri li jibbilanċja l-emissjonijiet tiegħu bix-xiri ta' carbon credits u billi jkompli jinvesti fi proġetti li jew inaqsu jew inkella jassorbu diossidu tal-karbonju.